Il-ġimgħa d-dieħla l-Kummissjoni Ewropea se tippreżenta paġdi dwar l-immigrazzjoni. Dan intqal mill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen waqt l-ewwel diskors tagħha tal-Istat tal-Unjoni. Von der Leyen qalet kif dawk il-pajjiżi li jwettqu dmirijiet morali u legali fl-immigrazzjoni jridu jserħu fuq is-solidarjetà tal-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. And those countries who fulfill their legal and moral duties or are more exposed than others must be able to rely on the solidarity of our whole European Union. Saħqet kif is-salvataġġ fil-baħar m'għandux ikun għażla u qalet li l-patt dwar l-immigrazzjoni li se tħabbar se jħares l-aspett uman ta' din il-kwistjoni. Hija qalet kif irid ikun hemm distinzjoni ċara bejn dawk l-immigranti li jkollhom dritt tal-ażil u dawk li m'għandhom l-ebda dritt. F'dikjarazzjonijiet b'saħħithom, von der Leyen qalet li trid issir azzjoni kontra traffikanti tal-bnedmin. We have to make a clear distinction between those who have the right to stay and those who do not. We will take action to fight smugglers, strengthen external borders, deepen external partnerships and create legal pathways. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea qalet li l-immigrazzjoni hija sfida l-kontinent Ewropew u kull parti tal-Unjoni Ewropea trid tagħmel il-parti tagħha. Qalet kif qatt dawn l-aħħar xhur ma kien hemm daqshekk għaqda fl-Unjoni Ewropea. Dan b'referenza l-pandemija, hekk kif saħqet li aktar minn 600,000 persuna mill-kontinent Ewropew li kienu maqbudin meta nagħlqu l-fruntieri marru lura fid-djarhom. Qalet kif l-Unjoni Ewropea kienet minn ta' quddiem fil-ftehim storiku ta' 750 biljun euro dak magħruf bħala Next Generation EU se jkun qed jgħin lill-ekonomija fiż-żona euro. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea qalet kif l-Unjoni Ewropea se tkun minn ta' quddiem sabiex is-sena d-dieħla fl-Italja jitlaqqa summit globali dwar is-saħħa wara t-talima tal-pandemija li affettwat lid-dinja. Von der Leyen tkellmet fuq l-ambjent u spjegat kif sal-2050 il-kontinent Ewropew għandu jkun l-ewwel kontinent bi klima neutrali f'dak magħruf bħala l-Green Deal. Hija semmit ukoll kif il-Kummissjoni Ewropea se tkun qed taħdem fuq qafas regolatorju dwar il-paga minima. Tkellmet dwar Brexit, espremiet id-diżappunt li r-Renju Unit irid jerġa' jiftaħ ftehim mill-quħ. Il-President ta' din l-istituzzjoni Ewropea qalet kif l-Unjoni Ewropea tinsab fuq in-naħa tal-poplu tal-Belarus, filwaqt li semmit kif l-Unjoni Ewropea tinsab fuq in-naħa tal-Griegi u ċ-Ċipriotti fil-kwistjoni tagħhom mat-Turkija. Dwar dan id-diskors permezz ta' Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela semma kif pajjiżna se jkompli jaħdem fil-qrib mal-Unjoni Ewropea fil-qasam ambjentali u s-settur diġitali. Qal ukoll kif l-immigrazzjoni u relazzjonijiet mal-Afrika għandhom ikunu ta' priorità. Fit-twit oħra, il-Prim Ministru Abela qal kif huwa laqgħu wkoll il-prijoritajiet dwar l-ugwaljanza li se tkun qed taħdem fuqhom il-Kummissarju Ewropew Maltija Helena Dalli. Intant fil-plenarja fi Brussell tkellmet il-Viċi President tas-Soċjalisti Demokratiċi Ewropej u l-Membru Parlamentari Ewropew tal-Partit Laburista Miriam Dalli. Hija laqgħet il-prijoritajiet tal-President tal-Kummissjoni Ewropea. Nistenna li fi żmien li ġej naraw patt dwar l-immigrazzjoni ħafna iktar b'saħħtu. Irridu soluzzjonijiet innovattivi. Is-soluzzjonijiet tal-bieraħ la huma jaħdmu llum u lanqas se jaħdmu għada. U jekk verament irridu li s-solidarjetà ma tibqax paroli fuq il-karta imma ssir fatti, irridu naraw li verament ikollna l-miżuri u l-għodda biex nindirizzaw din l-isfida.